Il-maġġoranza assoluta tal-Maltin, iġifieri 89% jikkunsidraw l-industrija tal-films hija importanti għall-ekonomija u l-impjiegi f'Malta. Dan ħareġ minn stħarriġ li kien ikkummissjonat għal Malta Film Commission li sar f'Lulju u qiegħed f'idejn One News. L-istess stħarriġ juri li 85% ta' dawk mistħarġa jaqblu li l-pajjiż għandu jinvesti aktar fl-industrija tal-films, waqt li l-maġġoranza jemmnu wkoll l-industrija tal-films kibret sew f'dawn l-aħħar 5 snin. Dwar is-settur tal-films irrappurtat ukoll il-Gazzetta Kulħadd fejn qalet li mill-bidu tas-sena s'issa seħħu 20 produzzjoni bil-maġġoranza tagħhom Amerikani u Brittaniċi budget ta' 60 miljun euro. Fost oħrajn dawn ħolqu mal-1500 post tax-xogħol għal Maltin. Min tarif li għandha f'idejha il-Gazzetta Kulħadd irriżulta li mill-bidu ta' din is-sena diġà kien hemm b'kollox 6 produzzjonijiet Amerikani u Ingliżi, 4 oħra Maltin u produzzjoni kull wieħed mill-Italja, il-Kanada, l-Indja u l-Ġermanja. Il-Kulħadd irrapportat kif mill-aħħar ta' dan ix-xahar se jibda l-ġbit ta' serje televiżiva Ingliża li mistenni jieħu 6 ġimgħat u se jinġibed f'Għawdex u f'Malta. Il-produzzjoni se tinvolvi mal-400 persuna bej crew u extras għandha budget ta' 3 miljun euro. Dan hu parti mir-riżultat tal-investimenti kollha kbar li saru u għadhom qed isiru fil-faċilitajiet li joffru il-Malta Film Studios fil-Karkara bl-inċentivi qawwija offruti f'pajjiżna u l-promozzjonijiet kontinwi li jsiru barra minn xtutna. Fost l-oħrajn dan waslu biex illum din l-industrija saret niċċa mill-aktar importanti f'kontribuzzjonijiet għall-ekonomija nazzjonali. Il-kobor tagħha illum u rifres films, inklużi blockbusters ta' Hollywood li nħadmu fostna fejn diretturi u produtturi kontinwament ifaħru l-avvanzi li qed isiru.